Mela, nilqawkom eżis aħwa tagħna fuq Facebook u YouTube li qegħdin dejjem issegwuna. Nilqawkom illum ukoll fl-essenza tal-pastors tagħna aħna nistidnukom biex intom tiġġojnjawna magħna, tiġġojnjaw magħna xorta waħda llum hekk kif aħna naddu il-kelma lil mulej oġbu jaddinna il-lejla. Illum xtaqt nibda b'istorja, naqra storja żgħira insomma, naħseb li ħafna minnkom smajtu diġà xi ħaġa fuq. Qatt smajtu The Butterfly and the Cocoon? Xi ħadd sema? The Butterfly and the Cocoon. Ma tantxaw ħafna, mela ġifieri ħatkun daqsxejn hekk ta' revelazzjoni. Mela, da kien hemm tifel żgħir ħelu u kien qiegħed jiwwaċċja darba minnhom ura kukun. Taf x'inhu kukun? Dak li jkun fih il-farfett. U dat-tifel beda jara dal-farfett jitħabat biex joħroġ minn ġoda il-kukun. Jħares u jiwwaċċja u jaraħ jistragilja li minnhom tħassru. U qal imma leta qal mhux se nħallih jitħabat daqshekk jaħsra, ra li għandu toqba minn fejn beda joħroġ kienet żgħira wisq. U qal ara ħawes saħħilu. Qal ħalli joħroġ bil-kumdita kollha. Naħseb jiena kieku bħalu kont nagħmel, jiġifieri għax li nara xi ħlejqa talla tinħaqar ma nistax għaliha. U dat-tifel qabad imqas u qatta naqra mit-toqba t'isfel biex dan il-farfett ikun jista' joħroġ minn batija. U fil-fatt dal-farfett ħareġ minn batija u dat-tifel ħaseb li malli joħroġ minn din it-toqba dan il-farfett sabiħ sa jtir kollu ħajja. Ma kienx hekk. Ħaqqatax raħ il-ġwienaħ nixfin u il-ġisem tiegħu minn fuq. U bada jistennih jieħu r-ruħ u li xi darba jtir. U ma ħasad dal-farfett baqa' hekk u ma tarx. U dat-tifel vera kien diżappuntat. U li qal imma x'għamilt jiena biex ippruvajt ngħinu, provajt innaqqaslu mid-batija, x'seta ġara? U aħna illum x'taħsbu li seta ġara? Ħanieħdu lezzjoni minn x'seta ġara li ħatisbu ħafna għal dak li ħanitkellmu fuq illum u għal ħajja tagħna. Hawnhekk se naraw sfortunatament, all right, xi ħaġa li ma tkunx qed tistennija li inti tagħmilha with good intentions, imma ma tispiċċax kif inti tkun qed tistennija. Dan it-tifel franka skosta ħbit lil dan il-farfett. Imma still ma rax dak li xtaq jara, mela x'ġara. Ħanilkom x'ġara. Dan il-farfett, all right, meta jibda jitħabat biex joħroġ minn dak il-kukun tru dik it-toqba żgħira, għalih it-semast li jiġri hekk. Għaliex? Għax by forcing its enlarged body, mela ġismu ikun għadu f'dak l-istat meta jibda jitħabat, ikun għadu minn fuq. Issa, meta jiġi biex jitħabat u joħroġ minn dik it-toqba, minn ġo dak il-ġisem joħroġ fluid. U dal-fluid b'dik it-taħbita, dik li jieħu, imur fuq il-ġwienaħ. U l-ġwienaħ jieħdu s-saħħa minn dan il-fluid u kif eżatt joħroġ u joħroġ bil-potenzjal kollha kif ħalqu Alla. Għalhekk it-taħbita kienet neċessarja għax hekk ma jitħabax dak il-fluid kien baqa' fih fil-fatt. Ma ħaritx
u l-ġwienaħ baqgħu nixfin. Allura id-disin li Alla ħalaq il-dan il-farfett biex il-proċess tiegħu ikun biex isebbaħ l-ambjent li rridu jagħmel bil-kuluri sbieħ tiegħu f'ħinu f'waqtu ma setax isir. Għaliex? Għax Alla volja b'intenzjoni tajba dan it-tifel, imma x'għamel? Taħ shortcut qataw minn dak li Alla rridu iseħħ u jsir. U ħafna drabi aħna jkollna minn dal-affarijiet fil-ħajja tagħna kif ħanaraw. Ikonna l-struggles, all right, nibdu narawhom inutli li qegħdin jiġru fil-ħajja tagħna u nippruvaw nagħmlu x-shortcut. U ħafna drabi x-shortcut ma twassalniex għal potenzjal ta' ħajjitna u ma nsibu qatt il-fulfillment, il-milja tal-ħajja bl-abbundanza li Alla rrid jagħtina. U mbagħad jiġri teħelli l-kelma mhux tajba, mhux veru, nibdew niddubitaw u naqgħu fl-ereżija. Jiġifieri dak li ma jsirx f'waqtu bħal frotta. Jekk taqtaħħa u ma tkunx f'waqta fil-maturità tagħha. Ħażina, ġidra, bla toma. Jiġifieri il-proċess bħal ma rajna f'dan il-farfett, dak il-fluid kemm kien neċessarju li joħroġ bit-taħbit biex seta jissaħħaħ il-farfett u joħroġ kif suppost joħroġ, kien neċessarju. Ma naħsibx li qallu grazzi lil dak it-tifel li kabbarlu t-toqba biex joħroġ malajr, għax sbitu ħażin. Mela, illum se nidħlu f'xi ħaġa hekk, jiġifieri biex naraw kif il-potenzjal, kulħadd għandu potenzjal fih. Il-potenzjal li Alla poġġa f'kull wieħed u waħda minna naraw li jseħħ u jsir. Għax ħafna drabi, verament meta għandna l-Kristu, meta mmutu il-koll immorru l-ġenna, imma kemm aħjar inkunu għamilna il-potenzjal tagħna jkun ħareġ, għamilna il-pjan li Alla kellu għalina u nitilu fulfilled lesti qudiem il-mulej b'dak kollu li hu rrid li aħna wettqu f'ħajjitna. Hemm differenza. Allura, meta Ġesu qalilna jiena ġejt biex nagħtikom il-ħajja u l-ħajja bl-abbundanza, hija propju għalhekk. Mhux biex aħna nkunu komdi biss fil-ħajja, imma biex inkunu ċerti li aħna qegħdin nilħqu l-milja ta' dak li Alla jrid minna, dak qed ingħa sodisfazzjon bħala Knisja. X'inhi l-ikbar sejħa li aħna għandna? L-ikbar sejħa li nkunu bħal Kristu. L-ikbar sejħa hi li aħna il-karattru tagħna jifforma bħal dak il-farfett, alright, jifforma kollu it-trasformazzjoni li tiġi once li aħna born again minn weldin mill-ġdid, dik it-trasformazzjoni trid issir fil-karattru ta' Kristu. Issa dak mhux sa jiġi mill-lum għal-għada, nafu x'jiġifieri, ma tantx tiġi mill-lum għal-għada, huwa proċess. Imma jekk dal-proċess inħalluh iseħħ f'ħajjitna bħal dak il-farfett sabiħ, hekk ikonna il-grazzja li ngħidu wasanna għall-milja u ħriġna għall-potenzjal tagħna bħal dak il-farfett. Sewwa, mela issa li se nitkellmu fuqu propju bi-skrittura. Ħammorru l-ewwel skrittura. F'Luqa 4. Ejmorru Luqa 4 ħalli nidħlu eżatt skont il-kelma tal-Alla f'dak li jrid iwassilna l-lejla. Issa hawnhekk ħanaraw lil Sidna Ġesu f'Luqa 4. Ukoll kellu jgħaddi minn proċess. Sakemm qabad jagħmel il-mirakli u l-qawwa tal-Ispiritu Santu fuqu u jagħmel dak li Alla rridu jagħmel. Fid-dinja kellu jagħmilha din il-ħaġa, Alla volja kien Alla nnifsu,
ma ninsewx li kien fid-dinja bħala bniedem. Allura rrid proċess ukoll minn Alla missieru biex jasal għal-milja ta' dak li jridu jagħmel. U hawnhekk ħanaraw. Luqa 4 ħanaqrawha flimkien minn 1 sa 15. Ġesu mimli bl-Ispirtu Santu reġa' lura mill-Ġordan u l-Ispirtu ħadu fid-deżert. Hemm għal 40 jum Ġesu kien imġarrab mix-xitan għal 40 jum sħaħ. Matul dawk il-jiem ma kil xejn. U mbagħad meta għaddew dawk il-jiem ħadu l-ġuħ. Ġifieri meta sa xi ħadd jieħdu l-ġuħ x'jiġri? Bla saħħa, jiddajjef. U x-xitan meta jara d-djufija erħilu biex jiżattat. Sewwa għalhekk importanti li niftħu naqraw id-dnejna sew. U qallu, jekk inti binalla, dil-kelma binalla, jekk inti binalla, ejt lil din il-ġebla ssir ħobs. Wieġbu Ġesu, hemm miktub, u ħajr ndaħluha f'rasna di. Hemm miktub li l-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix. Issa kellu ġuħ Ġesu, żgur li kellu ġuħ. Mis-saponi biċċa ħobż kienet tinżillu għasel. Imma għaraf jirrispondi lid-demonju hemm miktub. Mhux bli qed inħoss, hemm miktub. Imbagħad ix-xitan ħadu floli, ma jaqtax qalbu, ħadu floli u rieħ issa l-tniet tad-dinja kollha f'daqqa. U reġa' qallu x-xitan, natik is-seta fuq dawn kollha bil-glorja tagħhom ukoll għax hija ngħatat lili. Min ngħatat lilu? Bniedem. Il-bniedem għax ingħatat lili u jien nagħtiha lil min irrid. Jekk tinxteħed qudiemi tagħtini qima bil-għaċċa l-qima dejjem. Dik li jrid id-demonju. Noqogħdu attenti li m'għandu ulu qatt. Bl-ebda mod. Sewwa jekk tagħtini l-qima minna fejn wasalta, u tinxteħed qudiemi, kollha tiegħek tkun din. Ġesu wieġbu qallu, hemm miktub, min jaf kif beda jeżżes snienu jisimu jetek. Hemm miktub qallu reġa' lil mulej Alla tiegħek tagħti qima u lilu biss taqdi. Ġesu Alla tagħna kemm huwa bold u aħna bħalu rridu nkunu. Imbagħad ix-xitan ħadu Ġerusalemm qegħdu fuq il-quċċata tat-tempju reġa' prova u qallu, jekk inti bin Alla, reġa' qalilu, jekk inti bin inxteħed minn hawn l-isfel. Għax hemm miktub li l-anġli tiegħu jordnalhom biex jieħdu ħsiebek sew u li fuq idejhom jerfuk biex ma taħbadx ma xi ġebla riġlejk. Kemm jafa l-kelma, kemm neduha hu. Kemm jaf x'hemm miktub. Imma Ġesu għal darb'oħra żamm sod. Kien għaraf il-pożizzjoni u l-missjoni tiegħu x'inhi. Li ju beda jipprova jisraqlu dak il-ħin. Il-missjoni li ġi biex jagħmel Ġesu beda jġalu joħroġ minna hemmhekk. Ma Ġesu jaf għal xi ġi. Wieġeb Ġesu qallu, jien għad, iġġarrabx lil mulej Alla tiegħek. Imbagħad ix-xitan meta temm dan it-tiġrib kollu telaq minn ħdeħ sa ma wasal il-waqt. Ma jaqtax qalbu jerġa' jiġi. Imma f'dak il-moment ir-rebħa ħada Ġesu għax kellu jitlaq. Il-kelma tedinna submit yourselves to God, sottometti li Alla. Ġesu għamla 3 darbiet, jissottometti li l-kelma talla. U hemmhekk kien qed jirreżistih lix-xitan u kellu jitlaq. Ara kemm reali dak il-vers. Hekk aħna nagħmlu bħal Ġesu, nibqgħu nirreżistuh bil-kelma talla, ma għandux jagħmel iktar milli jitlaq ikollu. Alleluja, grazzi Ġesu għal dan l-eżempju. Issa, hekk inkomplu Ġesu bil-qawwa tal-Ispirtu Santu mbagħad f'dak iż-żmien li għamel fid-deżert x'ġara, intela bil-qawwa tal-Ispirtu Santu għax għadda mill-prova li kellu jgħaddi.
u wura lid-demonju minn verament hu. Għax hu bada jgħidu jekk int vera bin Alla. Ma Ġesu warih li vera huwa bin Alla għax rebaħlu. Allura minn hemmhekk ħareġ Ġesu mar il-Galilea u l-fama tiegħu xterdet ma' dawk li nħawi kollha għax hu kien jallem fis-sinagogi tagħhom fost it-tifħir ta' kulħadd. Jiġifieri hawnhekk x'qed naraw? Id-deżert. Aħna l-ewwel rajna l-farfett li beda jipprova joħroġ minn dak l-eluq li kien fih. Imma kien neċessarju d-batija li kien hemm f'dak l-eluq biex seta' joħroġ sħiħ u jagħmel dak li kellu jagħmel, isebbaħ l-ambjent kif jagħmel. Imma l-ewwel kellu jgħaddi minn hemm. Ġesu kellu jgħaddi mid-deżert ukoll biex seta' joħroġ u mbagħad jagħmel il-mirakli to the full kif ħareġ mimli bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Issa dan id-deżert huwa post wilderness, għax il-kelma li kelli fl-Ispiritu il-wilderness li hija d-deżert. Huwa l-post li ħadd ma jixtieq li jkun fih, vera? Ħadd ma jixtieq li jkun fid-deżert. Imma kif qegħdin naraw la għadda minnu s-sittana minn aħna biex ma ngħaddux aħna wkoll. Bit-tajjeb u bil-ħażin irridu nagħmlu nimxu wara l-passi ta' Sidna Ġesu Kristu. Huwa l-fokus tagħna, huwa l-gwida tagħna, imma ma jiddispjaċina qatt meta nimxu warajh għax dejjem joħodna triq it-tajba u toħodna r-rebħa. Għax la rebaħu nerbħu aħna. Mela, x'jiġri f'dan id-deżert imma? Huwa post fej meta nkunu fid-deżert ngħidu ikonna inċertezza forsi, għaddejja mhix inċertezza fil-ħajja, tiddejjaq ma tafx ħa tagħmel, tiddejjaq ma tafx fejn int, tħossok m'intix qiegħed sew kif għandek tkun. Hemmhekk qed tgħaddi minn deżert, forsi ma tibdix tisma' m'intix sensittiva, mhux għax ma jibdix ta' jitkellem il-mulej, int ma tkunx daqshekk sensittiva li tisma' leħnu, forsi bl-eċitazzjoni li jkollna. Huwa żmien mhux daqshekk pjaċevoli. Jista' jkollok dubji, imtambrin ġo moħħok. Inti x'tagħmel sew, hekk iddeċidejt x'tajjeb. Ma min qed tagħmilha, għandi x'nagħmilha miegħu. X'relazzjoni għandi. Anke mill-kelma ġieli jkollna dubji li l-iktar ħaġa ebsa għax tibda tgħid imma ma qlajtx dak li tlabt. Għaliex mhux nifhem dak li qed naqra u mhux qed narah. L-ar ħaġa, id-dubju, hija xi ħaġa kera, allura huwa deżert, għax int ma tridux imma jiġi. Sewwa. Forsi xogħol li m'intix għal qalbek fih, għalik huwa deżert, għax tixtieq toħroġ minnu u m'għandekx choice, m'għandekx oltre fejn tmur. Dwejjaq, għax ma nixtieqx immur imma jkolli mmur. Tista' tkun relazzjoni. Fir-relazzjoni tiegħek li mhux qed taħdem, tkun relazzjoni li għaddejja minn trouble bħalissa li tkun mhux sabiħa, nafu x'jiġifieri meta jkollok relazzjoni li ma tkunx kif għandha tkun, ma' min ma' wliedek mal-ġenituri, mal-raġel, mal-mara mhijiex sabiħa, jiġifieri huwa deżert fid-dar ukoll. Tista' tkun ħolm li jidher li qatt mhu se jseħħ. Kemm hija xi ħaġa li ddejjaqna meta inti tippjana futur. Sewwa tippjana li tixtieq tagħmel hekk minn ħajtek. Fimt? Imma dak il-ħolm kollu ma jseħħx. Li niżżewweġ, li nsifer, li jkolli karriera u ma jseħħx. Tibqa' tara kollox ġej kontra. Ġifieri qed nagħmel daqsxejn ta' images hekk ta' x'jista' jkun id-deżert. Forsi aħna ma nindunawx ma huwa d-deżert. Issa, huwa post li ma tantx nixtiequ għax aħna dejjem irridu dak li nixtiequ aħna. Huwa dak li nixtiequ aħna rridu.
Imma huwa post jekk nirrealizzaw fejn qegħdin huwa post fejn Alla tal-glorja, orrajt, u aħna bħala Kristjani għandna verament di tkun ta' revelazzjoni għalina li jiltaqa' mar-ruħ vojta. Għax fid-deżert int tkun vojt. Il-bnidem mimli bih innifsu ma jkunx fid-deżert. Ikun kullimkien minn għalih li u minajru ma jseħ biqa li minajru ma jista' jsir ma jseħ xejn, kullimkien konfidenti, ċifri hemmhekk mhux ir-ruħ vojta. Ir-ruħ vojta tkun meta tkun f'daw is-sitwazzjonijiet ta' deżert li semmejna. U hemmhekk Alla jista' jimlina. Biex b'dak li hu tiegħu. Jimlina b'dak li għandna bżonn. Għax vojti, jekk inkunu mimlijin bina nfusna, ma jistax jimlina b'dak li hu tiegħu. Allura id-deżert huwa neċessarju bħalma kien għal Ġesu sidna, li ukoll kellu bżonn jiġi tested b'dak il-mod biex joħroġ jagħmel dak li Alla rridu jagħmel. Aħseb wara aħna kemm nedulu mulejja użani għall-glorja tiegħek. Użani mulej kull fejn immur. Imma tista' se nibqgħu mimlijin bina nfusna. Kif tista'? Għas toħlomha ma trid. Għax kun qed parla fil-vojt. Nirringrazzaw il-mulej li għallimna. Anki f'dawn iż-żminijiet ta' struggles li huma neċessarji kif ħanaraw. Mela, mhijiex messaġġ li għandu jtaqqalkom anzi ħajeħliskom għax huma affarijiet reali. It-taqbida hi reali, hekk semmejtu dan il-messaġġ. Inutli noqogħdu ninħbew u nippruvaw naħarbu, hemm taqbida u hi reali. Issa aħna bħala Kristjani u bħala uliet Alla rridu nitalmu niġġildula u nerbħula bħalma għamel Kristu. Għadu kemm orina fil-kelma kif għamel. Allura għandna bżonn ta' staġun fid-deżert. Għad li ma nixtiequx imma għandna bżonnu. Whether we want it or not, bħal Ġesu, għaliex? Għaliex? Biex fih nitalmu il-modi ta' Alla. Emmek, f'dawn is-sitwazzjonijiet l-aħwa, jekk ħanoqogħdu nagħmlu pity parties, tafu x'inhuma pity party? Sowa, ngerger, nikpi mal-mulej, għaliex qiegħda f'dis-sitwazzjoni, konna nagħmluhom dal-affarijiet, imma fid-dinja, għax hekk konna nafu nagħmlu, għax iktar ma ngerger u iktar ma nikpi naqla kienu jaħsbu, that's not the way, għax int ma tkunx qed taqla l-affarijiet ta' Alla, tkun qed taqla affarijiet li d-demonju jibda jitfa' fit-triqatek mingħajr ma tinduna. Allura rridu noqogħdu attenti dak kollu li qegħdin nisimgħu illum biex fi żmien li qegħdin fih maltempati, jinnaf bħal medna dubi, gossip, gar, ġlied. Kif ħanibqa' dritta u ħanibqa' sejf u ħanibqa' pura f'dawn iż-żminijiet? Meta huwa imminenti li jiġi s-sid tagħna. Il-kol kemm aħna wer li iż-żmien qiegħed fil-qrib, allura iktar irridu noqogħdu attenti biex dak li jiena nitħabtu għalih. Vera, is-salvazzjoni ġabilna Ġesu, imma biex iżomma u timxi fiha. Jekk ma jkollikx l-istruzzjoni u l-gwida ta' dan Alla nnifsu. Allura billi għaddik naqra mid-deżert biex kultant jiġbidlek naqra widnejk. Fimt? Ħalli meta tkun qed tiżvija ikellmek naqra. Wertit mhux hekk? Li toħroġ bħal farfett, sabiħ, bħal ma ħareġ dak il-farfett. Milli nippruvaw nwestu t-toqba u noħorġu minn fuqin. U nixfin u l-ġbin aħni. Le, mhix wertit. Mela, għandna 5 lezzjonijiet f'din il-lesson li nistgħu nitalmu minn esperjenzi fid-deżert. Ħanaraw 5 lezzjonijiet, 5 points li nistgħu minn dan l-esperjenza ġod-deżert x'nistgħu nitalmu minnhom li il-mulej irid jerfana minnhom. Number 1, rridu nkunu aware
Għax aħna nitolbu għal-revelazzjonijiet u xek. Il-ħin kollu, mulejtin il-revelazzjoni tek u mulejtin il-revelazzjoni tek. Wara li nirċivu revelazzjoni ġdida kull darba, li nirċivu revelazzjoni ġdida, stenna il-test taħħa. Mela, inti għandek revelazzjoni tal-kelma talla, irċivejt ek, knowledge taf, ek, ġelitlek bozza, iva. Issa naf xirrit jgħid Alla u lesta li namila f'ħajti. Ġej il-test. Ħanaraw kemm dik ir-revelazzjoni vera issa nizlet, għamlet l-eru u ħatamel il-frott. Naraw issa f'Luqa 3, ftit qabel Ġesu ġie meħud fid-deżert mill-Ispirtu Santu, ftit qabel tammet. Right, f'Luqa 3, verse 21. Naraw fej Ġesu tammet u sema leħen mis-sema jgħid dak il-ħin, int ibni l-aziz fik sibt l-għaxqa tiegħi. Kien għadu kemm semaħħa dik. Għalhekk ġiet tant dak il-mod. Jekk kint vera jben Alla. Mhux hekk ittantaħ ix-xitan. Jekk kint vera bin Alla biex iġiblu dak id-dubju ta' dak il-vuċi li kien sema. Allura n-moment li kellu dik ir-revelazzjoni, ix-xitan qallu sanorik. Min għalih se joħodlu dik ir-revelazzjoni ta' minu. U taf li dik hija l-istess attakk kontrina. L-ikbar tentazzjoni u test li għandna, huwa li nibqgħu b'dik ir-revelazzjoni tal-identità tagħna minn aħna. Jekk jirnexxielu jibedna jew jisir inna dik ir-revelazzjoni, ix-xitan ma nafx kif irridu niġġildulu. Hemm jattakka, jiġifieri aħwa u liet Alla żommu dejjem għalhekk l-elmu aħna meta naqraw il-weapons f'Efesin 6 vers 10 għandna l-helmet of salvation. Il-helmet diki li aħna bl-identità tagħna fi Kristu, all right, nipproteġu l-moħħ tagħna mill-attakki tal-għadu, għax hemm jispara ġol moħħ. Ħsibijiet, dubji, insikurezzi. Allura jekk aħna nilbsu dan l-elmu li aħna nafu l-identità tagħna fi Kristu, jista' mhux jitfa' vleġeġ u dubji għax dak l-elmu ta' jien min jien u f'liema pożizzjoni qiegħda fi Kristu li xejn ma jista' jagħmillu qiegħed taħt saqajja l-għadu f'isem Ġesu Kristu. Halleluja. Hemmhekk inti għandek ir-rebħa diġà bħal Kristu. Jiġifieri ir-revelazzjoni li tiġina jiġi t-testa liha, all right? Imma bħal m'għamel Ġesu nibqu sodi, all right, u dak li jiġi misruq lilna aħna irridu nibżu għalih. Għaliex? Għax bħalma qegħdin ngħidu kull ħaġa li aħna nirċievu ħadd tiġi ttestjata. Issa, mhux kollox jiġi, mhux kull ma nesperjenzaw fid-deżert ġej mhux qed ngħid li ġej mix-xitan. Sewwa għax fid-deżert ħafna milli ħanaraw ġraw anki fejn kien hemm ir-rida tal-Alla għaddejja. Right? Ġesu kien hemm ir-rida tal-Alla għaddejja vera, imma kien hemm l-attakk tad-dimonju, ma ħanaraw ukoll li f'dan id-deżert kun hemm Alla l-ħin kollu. Ħanaraw wkoll di. Mela, dik number 1. Rivelazzjoni ġdida, test, all right, mulej lesta jien. Laqwa li naf li inti miegħi. It-tieni waħda, problemi kbar spiss jiffollowjaw vittorji kbar. Ġifieri ma noqogħdux ngħidu għax imma l-problema tiegħi hija kbira, wisq. L-aħwa m'hemm xejn kbir u żgħir. Aħna nafu li għal Alla xejn impossibbli, la hemm kbir, la hemm żgħir, kull ma trid tafda fih, all right, u tibqa' resting in that. Inti tibqa' tistrieħ hekk biss. M'hemm xejn li hu kbir, m'hemm xejn li hu żgħir, just tibqa' għaddejja normali. Fil-għarfien tiegħu, mhux tiegħi, jew ta' xi ħadd.
U minnu ma jitċaqlaqqat il-kobor tiegħu jibqa' l-istess, f'kull mantempata, kiex kbira, kiex żgħira, Ġesu Alla jibqa' dak li hu. Alla kbir ma jestuż, ħadd ma jistalih, jiġifieri dik ir-revelazzjoni. Alright, ta' il-problemi tiġix taqax kbir u għażżajr, jiġifieri ħanamlu hekk ara, Eżodu 15:22 issa, daw il-ġiskritturi għandna. Ħanaraw ukoll x'ġara fid-deżert. U kif Alla daħal fiha u x'ir-riżulta. Meta naraw hemmhekk Mosè mexxa lill-Iżrael mill-baħar li kien għadu kemm fetħilhom. Quddiem għajnejhom biex għaddu minn dak il-baħar, dak il-miraklu kbir quddiem għajnejhom sewwa. Mela minn hemmhekk qed imexxihom Mosè qed imexxihom. U issa jgħidlek il-kelma ħarġu lejn id-deżert għal darb'oħra, lejn id-deżert ta' Sur. U damu mixja fid-deżert 3 ijiem u ma sabux ilma. Issa, aħna nafu li f'dan id-deżert kien hemm dejjem isħaba, tmexxihom li kienet preżenza t'Alla by day u l-pillar of fire by night. Iġifieri Alla kien magħhom dejjem. Imma f'dan id-deżert issa li Mosè ħadhom fih ma sabux ilma. Kif tittgħix fid-deżert mingħajr ilma? Iġifieri nimmaġinaw għadhom ħirġin minn dik il-glorja kollha daw li Alla ħariġhom minnha, imma issa ġew fid-deżert. U d-deżert jgħidlek hemmhekk ta' Sur. Hekk qegħdin tinnutaw. Minn għandu l-Bibja lejn id-deżert ta' Sur jgħidlek hemmhekk. Issa, deżert ta' Sur bl-Ingliż qiegħda wilderness of minn għandu il-TPT. Wilderness of Shur naħseb tiġi as SHUR. Mhux Sur bħalma qiegħda bil-Malti. Imma din hija kelma ludija li tfisser height, wall ġifieri, jew inkella limitation, limitazzjoni ristretta, xi ħaġa ristretta, hekk tfisser għalhekk Desert of Shur. Jiġifieri Alla ġabhom quddiem height. Sur li ma jistux jaħarbu minnu, id-deżert. Id-deżert dakku. Jiġifieri daw ġew ma' ħajt. Li ma setux joħorġu minna. Ġejtu darkom mal-ħajt. Kemm il-darba niġu f'sitwazzjonijiet u ngħidu ġejt dari mal-ħajt. Jiġifieri f'sitwazzjoni li ma tista' tara soluzzjoni minna. Ġifieri din l-idjoma jew proverbju x'ngħidula aħna bil-Malti ġejt darek mal-ħajt. Prattikament hija skritturali. Għax hija hekk tfisser is-Sur. Mela daw fi triqthom lej il-Promised Land Alla wedhom triq u bdew kull darba isibu l-ostakoli bħalma sabu issa. Fid-deżert u 3 ijiem mingħajr ilma. Wara dik il-vittorja kollha. Għad issa f'din il-pożizzjoni jekk ma jkunx xi miraklu ma toħroġ. Allura, ħafna drabi, x'jiġri f'dan id-deżert li aħna nkunu qegħdin fih. Wis probabbli li meta aħna nkunu qegħdin f'dan id-deżert għaliex konna ppruvajna il-qawwa tagħna u aħna ma wasalniex. Bekk qegħdin fid-deżert u Alla jrid jgħidilna isma'. Taf li jien nista' nagħmel miraklu miegħek. Taf li nista' nwittilek it-triq jien jekk int toqgħod bi kwietek u tisma' x'qed ngħidlek. Għalhekk għandna bżonnu d-deżert. Għax fih niġu darna mal-ħajt u jekk ma jkunx miraklu ma noħorġux. U ħafna drabi il-mulej f'dak il-ħin jorina il-miraklu. Imma kemm il-darba nimmissjaw għaliex? Għax nibqu rridu nagħmlu fattina. Naqgħu fil-ġisem. Kemm hi perikoluża li naqgħu fil-ġisem? Galatin 6:8 tajna fit-talb il-mulejt
il-mulej illum. Ejja nsibuha. Għax di tajna fit-talb. Galatians 6, verse 8. Għaliex tafu, istenna, 6, 4. Mela, min jizra f'ġismu jaħsad mill-ġisem it-taħsir. Min jizra fl-ispirtu jaħsad mill-ispirtu il-ħajja ta' dejjem. Ma nejjew qatt nagħmlu l-ġid għax jekk ma naqtux qalbna naħsdu fi żmien. Hekk immorru vers 6 imma ħanibdew minn vers 6 għax iktar di li rid ngħid. Vers 7, sorry. Titqarqux. Alla ma jitħaq bih ħadd. Dak li l-bniedem jiżra, dak huwa jaħsad. Għalhekk qed jgħidilna min jiżra f'ġismu jaħsad mill-ġisem it-taħsir, min jiżra fl-ispirtu jaħsad mill-ispirtu l-ħajja ta' dejjem. X'jiġifieri? Jekk aħna ħanibqu naġixxu f'dak li hu karnali, f'dak li hu tagħna, f'dak li naħsbu aħna, dak kollu hu tal-ġisem u kull ma ħanaħsbu taħsir. Qed jedinnaw ħsad harvest ta' taħsir ta'. Jiġifieri ma ħajkollok xejn tajjeb, kollox mor, kollox qares. U llum jew għada il-harvest se jiġi. Għax jekk inti tiżra xi ħaġa se joħroġ. Issa hawnhekk il-mulej qed jgħidilna iżra fl-ispirtu. Għax hemmhekk se jkollok il-ħajja ta' dejjem. Jiġifieri għalhekk il-mulej jgħidilna neħħu dak kollu li hu tal-ġisem għax minnhom se taslu. U ħafna drabi hekk nimxu għalhekk id-deżert huwa importanti għax fih peress li aħna nkunu vojti u qed nisimgħu leħen il-mulej nimxu jallimna l-modi tiegħu u hemmhekk timxi fl-ispirtu. U hemmhekk tasal, hemmhekk ikonna l-ħajja ta' dejjem. Il-ħajja ta' dejjem mhix vordi immutu mmorru l-ġenna. Il-ħajja ta' dejjem tibda mill-mument li għajnejna jinfetħu għar-realtà li aħna għandna l-ispirtu rridu nimxu fih aħna spirtu. U l-ġisem irid jobdi u joqgħod għal dak li jgħid l-ispirtu. Mhux jipprova l-ġisem jieħu over l-ispirtu. Għax meta l-ġisem jieħu over l-ispirtu, mamma mija, jiġifieri, tibda tgħid dan huwa Kristjan jew għadu ma jaf xejn. Għax il-Kristjan ta' veru, il-Kristjan li huwa dak li qegħdin nippruvaw illum nifhmu xi jrid minna Alla, il-Kristjan trasformat li jġib glorja lil Kristu kull fejn inkunu, mhux meta jkun il-bnazzi biss, imma anki fil-maltemp, irridu naraw bl-attitudni tagħna li aħna verament bħal Kristu. Nibqgħu l-istess f'kull ċirkostanza għaddejjin f'dak li jridu, id-deżert iġibna f'postna. Għalhekk għandna bżonnu. Għax il-karnalità hija l-periklu tal-Kristjan. Għax meta qed nimxu fil-karnalità laħwa ġifieri f'dak li jħossu, dak li naraw, f'dak li nxommu, s-sensi tagħna insomma, meta aħna nimxu fihom, int qed timxi on dangerous ground għax hemmhekk ix-xitan jerbaħlek. Għax hija territorju tiegħu. Aħna t-territorju tagħna above the ground. Għalhekk fuqu. M'għandniex għalfejn nimxu fit-territorju tiegħu. Meta inti timxi fl-ispirtu, qed terbaħlu żgur għax qiegħed fuqu. Timxi qatt fil-livell tiegħu għax iġibek bħalu. Mela, issa, mela dik konna qegħdin naraw il-punti. Fuq it-tieni waħda kienet dik. Sewa, li meta dawn l-Iżraeliti sabu lilhom infushom bla ilma, tiġab mis-saponi beda d-dej minn moħħhom għaw fiex tħanna fejn ġejna. Imma hemmhekk il-mulej
ma kienx qiegħed ħadhom hemm għax kienu qed jirribellaw, hemmhekk tinsewx kienu fil-preżenza tiegħu, kienu fir-rieda tiegħu, għax Mosè kien qiegħed jagħmel dak li Alla jrid, truħim il-mulej beda jagħmel dak li hu jrid sewwa. Imma għall-avvanz tagħhom. Li beda jagħmel għall-avvanz tagħhom, forsi ma ndunawx mal-ewwel, imma hekk kien hemm bżonn. Ma kinux f'riveljoni li kien qed isir fid-deżert għall-avvanz tagħhom. Issa, x'jiġri fil-limitations li Alla jġibna fid-deżert? Hemmhekk hemm il-limitations, bla ilma. Niskopru l-providenza mirakoluża tal-Alla. Ejja ma nibqux fil-livell li qegħdin fih. Komdi li aħna Kristjani u daqshekk. Ejja nitilgħu livell ieħor. Għaliex, għax bħalma qegħdin naraw għandna bżonn li nkomplu nikbru u nikbru iktar milli aħna diġà. Ma nafx, intom kuntenti bli qegħdin taraw. Fil-pajjiż, fid-dinja, ma ta' madwarna, mal-familjari tagħna, kemm għad irridu naħdmu? Biex naraw dik il-glorja li llum kantajna biha, xikajna glori, kam mhux minn mulej qed jonqos, għax kollox jagħmel għalina, kollox. Imma ejja illum verament bħal Ġesu nippruvaw ngħaddu minn dan it-test jekk illum qiegħed f'xi deżert li nimmaġina kulħadd jgħaddi minnu ħin jew ieħor, imma jekk inti llum insertajt qed tgħaddi minnu dan id-deżert taqtax qalbek għax il-kelma tal-lum qiegħda propju għalhekk. Toqgħodx tinkwieta li inti għamilt xi ħaġa jew għax ħaqek, le. Ħafna drabi il-mulej ma jridikx tibqa' fejn int, imma jrid jieħdok tarġa' l fuq. Għalhekk ngħaddu minn dawn l-affarijiet. Issa, l-art imwiegħda li kienu qegħdin jgħaddu minnha, aħna għandna l-art imwiegħda tafu? X'inhi l-art imwiegħda? Il-wirt tagħna fi Kristu huwa l-art imwiegħda li aħna għandna. L-inheritance, il-wirt li għandna aħna bħala Kristjani. Imma jġib ukoll staġuni ta' deżert miegħu. Bħal daw sejrin għall-art imwiegħda li Alla kien wedhom. Imma fid-deżert kontinwament isibu x'intopp. Aħna għaddejjin bil-wirt li Alla tagħna ħajkonna daw il-waqtiet li ngħaddu minnhom. Ma naqtux qalbna. Alright, għaliex? Għax fil-verità aħna nassumu li bħala Kristjani dejjem nimxu fil-vittorja, vera? Li n-normalità naħsbuha li aħna dejjem għaddejjin fil-vittorja. Għax Kristjani. Mentri mhijiex hekk. Il-verità hi li l-vittorja tiġi in between kull staġun li aħna ta' struggles li ngħaddu, notajtu struggle tiġi il-vittorja. Mbagħad struggle oħra u terġa' tiġi l-vittorja. U dejjem nikbru u nitilgħu minn livell għal ieħor u nikbru fil-fidi. Dik hija l-ħajja Kristjana biex aħna nkomplu naraw il-frott tal-mulej sewwa għax hekk naħsbu li ħanimxu kontinwament fil-vittorja ma naħsibx li hija skritturali għax Ġesu tagħna pakkett li kien jinkludi persekuzzjonijiet. U affarijiet oħra, ġifieri qatt ma qalilna li se noqogħdu xxamplati sakemm naslu l-ġenna. Ġifieri biex nibqgħu niftakru eżatt dak li hija normali li ngħaddu minn struggles, għax l-struggles se jkomplu, se jkomplu isaħħu fina, jekk aħna nibqgħu għaddejjin bil-kelma talla u il-manifestazzjoni ħanarawha. Ħanarawha bħal dak il-farfet, tinsawx il-farfet. Bl-istruggle tiegħu ra l-manifestazzjoni. Mingħajr l-istruggle ħareġ minn fuq u ħareġ bil-ġwienaħ nixfin. Għax dik is-saħħa, dik l-istruggle tagħtu s-saħħa. U aħna ħafna drabi l-istruggle situna s-saħħa. Vera? Tibda tgħid imma dis-saħħa minn fejn ġibta. Vera, saħħa barranija nadula kultant. Nalla kelli saħħa barranija għax wettaqtek u wettaqtek. Vera, imma dik mhux saħħa barranija, dik saħħa li tkun ġejja minn Alla. U aħna bħala Kristjani rridu nikkonoxxuha dik.
Għax għandna jnejna miftuħin, grazzi Ġesu. Sorry? Eżatt. Proset. Għandna punt ieħor. Irridu l-mistrieħ kontinwament. Kemm minna, imma we crave peace, veru? Il-paċi u l-mistrieħ, mhux il-ħin kollu nokorbu għalih. Imma jiġi wara test. Ħanadilkom għaliex. Biex insibu l-mistrieħ li tant inkunu nixtiequ, l-ewwel li rridu ngħaddu mill-prova bħal Ġesu l-istess. Dejjem insemmu l-Ġesu. Għax huwa il-mudell tagħna. Sewwa, jekk inżommu lilu ma niżbaljaw qatt. Mela Ġesu ukoll għadda meta naqraw f'Luqa 22:42 x'għamel? Ġesu dawwar wiċċu lejn missieru fil-waqt ta' meta naraw sewwa f'dak il-mument li qallu missier jekk inti trid warrab minni dan il-kalċi. Jiġifieri ma rridux. Imma ikun dak li trid int. Ħatkun magħmula rida tiegħek. Anki Ġesu ħassu dak il-mument ta' deżert ma rridux, imma x'għamel? Dawar wiċċu lejn missieru, u mbagħad qallu ħajkun dak li trid inti. Għaliex? Għax kien jaf li għandu missjoni. U lill-missieru fdaħ u strieħ. Issa meta aħna nafu li għandna missjoni f'din id-dinja, għandna sejħa, għandna responsabiltajiet. X'irridu nagħmlu? Mhux induru wiċċna lejn il-missier u nsibu l-mistrieħ kapaċi nagħmlu għadi li nsibu l-mistrieħ tagħna f'Ġesu. Bħalla l-missier bħal Ġesu. Dik il-mistrieħ hekk insibuh, hekk tiġi l-fidi, il-bqija ħanibqu frustrati. Allura fid-deżert, kif qed naraw, Alla jallimna nsibu il-mistrieħ fih. Let go. Let go. Kemm insibu għajbsa? To let go. Naħseb l-iktar waħda, l-iktar ġlida li għandna, l-struggle, to let go. Nibżu letting go. Ħafna drabi nibżu to let go. Issa, jekk nkomplu Eżodu 15, ġara li wara li ma sabux l-ilma f'dan id-deżert, waslu f'maraħ u ma setux jixorbu ilma minn hemm għax kien mord id-darba. Mela sabu l-ilma imma kien mor. Oj, Mose, inti taf x'intagħmel fejn qed toħodna. Min jaf kemm għaddit, mhux min jaf hekk għamlu għax bdew igemmu mbagħad. Bdew igergru. Mela sabu l-ilma mor u ma tihomx tort sa ċertu punt. Ħarġna mill-Eġittu ġejna issa l-ewwel ma sibniex ilma. Issa sibna l-ilma mor. Min ħajjeħel? Mhux min qed imexxina. Min qed imexxi. Mor ma raħtek tfisser bitterness kien hemm l-ilma. U l-poplu beda jgemgem kontra Mose u jgħid x'se nixorbu. Ferħa bla tema, ovvjament. Ħadu ferħa bla tema għax sabu li l-ilma kien mor. Imma daw insaw ħaġa waħda meta bdew igergru kontra Mose li kien hemm l-isħaba hemm. Isħaba kienet hemm. Isħaba kienet hemm. Iġifieri Alla kien hemm magħhom. Ibsa l-aħwa di ta' imma fil-problemi tagħna iġifieri ħafna drabi ninsaw li Alla qiegħed hemm. Bħal ma ġralhom daw. Għaliex? Għax Alla għalinna Immanuel Alla dejjem magħna. Imma ninsewha dik. Imma Alla ma jinsijiex. Alla ma jinsijiex. Mela daw insew li hemm dik l-imbirka sħaba fuqhom. Sewwa, u x'nagħmlu? X'nagħmlu? Nitfu l-expectations tagħna bħal mamlu daw. Oraj, fuq min? Fuq il-leaders tagħna? Fuq dawk li hu fuqna? Għaliex? Għax kull ma jiġrilna ħafna drabi xi ħadd irid jeħel. Sewwa, u meta jeħel ikun xi ħadd li normalment ikun fuqna għax ikun ħa deċiżjoni u nibdew naħsbu li daħħalna hu fiha, ġalna niżbaljaw aħna.
bħalma qed jagħmlu daw. Ġifieri hawnhekk tefu l-expectation tagħhom fuq Moseda u mhux fuq Alla. U aħna ħafna drabi x'jiġri? Nistennew ċertu expectation mir-raġel tagħna, mill-mara tagħna, iktar mir-raġel għax huwa awtorità aktar. Sewwa mill-ġenituri tagħna, mill-mexxejja tal-Knisja tagħna. We expect from them. Meta ħafna drabi rridu nduru iktar lej il-mulej. Għax hu biss ma jiżbaljax. U fil-verità huwa l-lider dawk qegħdin hemm biex iwettqu dak li hu jgħidilhom. Imma dak li ġara fid-deżert ma kellux jeħel Mosè. Għaliex? Għax Alla nnifsu kien qed juża dan raġel għal skopijiet tiegħu. Imma dawn nesawh l-Iżraeliti, ġifieri ħafna drabi fid-deżert naqgħu fiha di u nibdew flok ma nagħtu importanza lill-Alla tagħna, ħafna drabi nibdu nagħtu importanza l dik u l-oħra minn fejn nista' noħroġ, minn fejn ma nistax noħroġ. Il-fidi tagħna ma tkunx qiegħda f'Alla, il-fidi tkun f'xi ħadd. Għax ma qdinix sewwa, għax ma tatnix parir tajjeb. Inkunu qegħdin nistennew ħafna affarijiet ma nistax naħfer ta' għax dak li għamlit li ma jista' qatt ikun li jiena naċċettah. Inti Ġesu x'jgħidlek mhux aħfer. Imxi fuq li nedlek jien u mbagħad ħalli li naħdem. U kemm il-darba tittaħfer? Kemm qal Ġesu? Darba? Darbtej, tlieta? 77 darba? Irridu nagħmlu il-mulej ikollu ħnienna minna. Nirringrazzjawk mulej li fid-deżert aħna ma naqtux qalbna għax nafu li ħanoħorġu aħjar milli tħanna. Amen? Mela, għaliex għax il-fidi tagħna fih innifsu. X'jiġri wkoll? Kapaċi li pereżempju waqt il-praise and worship aħna x'jiġri ħafna drabi waqt li qed infaħruh il-mulej, inkantaw, naraw mirakli, nifirħu, vera? Nifirħu fis-services, imma mbagħad matul il-ġimgħa nkunu d-dar, tiġi problema, bob, erġaqa. Jaqa' kollox. Jaqa' kollox. U nibdew nagħmlu l-ftajjar. Tedli mhux umani aħna, umani. Imma rridu nibqgħu f'daw is-sitwazzjonijiet? Le. Allura hemmhekk qegħdin naraw il-bżonn li f'dan id-deżert li f'kull waħda minna ngħaddu minna, ngħaddu t-test. Mhux kollha rridu ngħaddu t-test. Kollha naħseb rridu ngħadduh it-test. Mela l-aħwa naqtu naqa' mid-gemgim. Id-gemgim huwa xi ħaġa li Alla jabborri. Fil-waqt li qed niftħu bieb għall-għadu meta ngergru, ġifri jekk qegħdin naqgħu f'dan id-dnub, ejja verament illum li l-mulej donnu qed jgħidilna isma' għandkom ċans tibdew bidu ġdid illum. Bħalma qrajna, it's a new day, kif bdejna minn waqt il-worship. Ejja neħdu literalment kelma lina di, personalment il-koll. It's a new day. Il-mulej qed jgħidilna iftakru li I am, jiġifieri whatever problem qegħdin tiffaċċjaw għalih xejn, jekk aħna verament illum fid-deżert tagħna ejja niżvujtjaw veru. Right? U ngħidulu it's all about you, Jesus. I want to make space for you today. Irrid nagħmel l-ispazju għalik mulej biex inti timlini biss b'dak li hu tiegħek. U dak kollu li qed iweġġani, l-uġieħ kollu li ġej kontrija, dan kollu jien ħanħallih joħroġ minni b'dil-istragil bħal dak il-fluid, all right, li ħareġ minn ġo dak il-caterpillar, all right, u ma baqax minn fuq. Ġi fil-forma li rridu Alla. Ejja ngħidulu mulej, ġibni fil-forma li tridni int. Permezz li nħalli il-ħmieġ, il-uġieħ u d-dwejjaq joħroġ minn ġofija bħal dak il-fluid biex jien inkompli nissaħħaħ
u niġi fil-forma sabiħa bħal dak il-farfett tidni inti. Ma nħalluwix tgħaddi din l-opportunità li Alla qed itina llum. Għax verament hija kelma ta' kuraġġ. Ma jridniex nibqu dak il-caterpillar bla forma, imma jridna nkunu dak il-farfett sabiħ. Għal-glorja tiegħu dejjem. Mela, ħan nikkonkludu. Mela, il-question hija di. F'dak kollu li aħna d-dejjin, kapaċi ndawru wiċċna lej il-missier bħal mamel Ġesu u ngħidulu ħajkun dak li trid int mulej. Ejni għax għandi l-uġieħ. Ejni għax di ma niflaħx għaliha. Imma ħajkun dak li trid int. Għax nafx hemm miktub. L-istruzzjonijiet li hemm miktub fil-kelma huma qegħdin hemm għalina mhux biex ma nagħtux kasom. Mu jaħfrinna meta nagħmlu dan. Ħafna drabi nagħmluha. Mamma mija, kemm naqgħu fiha l-modi tagħna. Il-modi tagħna ejjew inneħħuhom. X'qed nitalmu? Ħafna drabi tara Kristjani ma nafx tintaqgħux magħhom intom li jkun qatu qalbhom. Fil-verità qatu qalbhom u mhux letteralment qatu qalbhom biss, imma imorru lura fid-dinja. Imorru lura fid-dinja għax ikunu verament missew il-qiegħ għaliex għax ma qabdux ir-revelazzjoni ta' dak li Alla verament qed jedilhom. Għalhekk hija periklu li aħna nimxu fil-ġisem, fil-ħass, fl-emozzjoni. Għax muħa naslu qatt għal dak li Alla verament irid jurina biex aħna ninħelsu. U x'jiġri nispiċċaw, nitkarkru mal-kurrent. Ħafna drabi tismagħhom jitkellmu, tlifna l-fiduċja f'Alla. Għax mhux jismani, ili nitlob tant, imma talb tiegħi ma jinstemax. Jew inkella għax jiena ħsibt mod li ġej l-anser u ġie mod ieħor. Ma ġobnix dak l-anser u issa mimlija rabja lej il-mulej għax lili ma tanix dak li tlabt u l-ħadd ieħor tawlu. Daw sitwazzjonijiet li naqgħu fihom ta' laħba. Jiġifieri tisma' Kristjani li fil-verità marru lura għalhekk lej id-dinja. Issa, jekk bħal dak it-tifel, għaliex jiġrilhom hekk, ħalli naslu fit-tmiem, jekk bħal dak it-tifel, nkunu qegħdin nippruvaw ix-shortcut. Għaliex? Għax aħna nkunu dejjem qed nistennew ta' malaj. Kollox malaj. Il-proċess ma joġobniex. Il-fejqan, hekk ma jkunx malaj, mela Alla ma fejjaqnix, veru? Kif? Ma fejjaqnix. Millu malada nibda nippretendi li ma ħanħu xejn. Sewwa, whatever li nitolbuh, finanzi, xogħol, issa. Jista' jagħmilha, issa, imma ħafna drabi ikun proċess għax lil mulej iktar tinteressaħ il-karattru, ir-ruħ tagħna kif ħatifforma milli dak kollu fil-verità li aħna fid-dinja nkunu nixtiequ. Qegħdin hemm għax iwedna wkoll li dak kollu li aħna għandna bżonn f'Mattew 6 minn qiegħda dik sewwa fejn jedinna 33-34 li jekk aħna npoġġu salt nagħtu l-ewwel, kollox jagħtina wara kollox. Sewwa poġġu is-saltna tiegħi l-ewwel u dak u kliemi u wara kollox jingħatalkom. Dak il-ħin kien qed jgħid għal dak li għandna bżonn nilbsu, għal dak li għandna bżonn niklu, għal bżonnijiet materjali beda jitkellem. Imma meta npoġġu salt nagħtu l-ewwel. U mbagħad jiġu dawk wedinna wkoll. Ġifieri żgur mhux se jħallina b'xejn. Mela, ejjew nevitaw għax-shortcut u nħallu il-proċess jieħu it-triq tiegħu fina l-koll. Għax permezz ta' dak il-proċess Alla se joħroġ farfett sabiħ minna. Farfett li għaxxaq. Nafu kemm hu sabiħ il-farfett? Sewwa hekk iridna li nkunu to the full bħal dak il-farfett. Issa, mhux il-proċess li għandna bżonn għal kull problema li se niffaċċjaw se jiġrilna bħal dak il-farfett. Issa ħanoħor issa. Jekk ma neħduwix dan il-proċess se jiġri, se nibqgħu minfuħin. U meta nibqgħu minfuħin, taf xi ġifieri, hemm
gburija, dik in-nefħa fiha wkoll x'tifhem jekk maħna issa niżvujtjaħu bħal dak il-farfett. Alright? Ħanibqgħu minn fuħin, allura maħna la ħantiru. Alright? Il-ġwienaħ se jibqgħu nixfin u maħna ħanamlu xejn. Mela ejja nħallu dik il-gburija toħroġ f'isem Ġesu Kristu. Alright, minn ġo fina. Nħallu u meta toħroġ dik il-gburija jidħol Alla nnifsu għax inkunu vojta. Alright? Il-qawwa tiegħu tiġi manifestata fil-ġwienaħ tagħna. Alright, u mbagħad erħinna ħantiru bħal dak il-farfett sabiħ, free verament. Alright? U fil-maturità ta' trasformazzjoni li huwa jridna. Halleluja. Amen. Halleluja, grazzi Ġesu. Ejjew inħallu. Glorja l-Ġesu. Ejjew inħallu dik il-grazzja. Alright, mbagħad li hu jimla fina, il-grazzja tiegħu tiġi rilaxxata u dak kollu li nagħmlu ikun kollu għall-glorja tiegħu u permezz tal-grazzja tiegħu mhux iktar bin-nefħa tagħna maħniex ħanibqgħu minn fuħin. Issa se niġu trasformati u ħanħallu dik il-manifestazzjoni tal-glorja, tad-dilka tiegħu taħdem fina. U x-shortcut ma nħalluwiex it-tellifna dak kollu li Alla għandu għalina. Ejjew inħallu the right time in the right place fejn il-mulej irid li kollox iseħħ. Għalhekk id-deżert għandna bżonnu, għax f'dak id-deżert Alla anke mal-poplu tiegħu għamel dak li rrid biex għallimhom il-modi tiegħu, mhux iktar il-modi tal-Eġittu, dak kienu mdorrijin. Jam bil-modi tal-Eġittu. U f'dak id-deżert rrid li huma kienu ħarġu mill-Eġittu veru. Imma permezz li kienu fid-deżert issa rrid ineħħi l-Eġittu minn ġo fihom. Halleluja. U lilna l-istess ħaġa jrid jagħmel f'dak id-deżert. Sewwa li aħna nkunu fih ikun irid ineħħilna dak kollu li mhux tiegħu minn ġo fih. Dak kollu li mhux tiegħu u nintlob dak li hu tiegħu. Halleluja. Jiena nemmen l-aħwa li kif ġena fit-tmiem ta' din il-messaġġ. Jiena nemmen li messaġġ propja l-mulej qed jgħid let go. Hekk għandi fl-ispirtu tiegħi. Minn dan il-messaġġ kollu joħroġ. Il-mulej qed jgħidilna isma' iqaf ipprova għamel dak li hu tiegħek. Let go and really trust me. Issa, jekk qed insibuha diffiċli, tgħidli ekku, ma nistax, hija diffiċli. Ħanisolbu llum. Imma mean it from the heart. Ejja verament niftħu qalbna u ngħidu l mulej. Għalija hija struggle biex nitlaq, nibża. Nitlaq lil innifsi għax ma nafsa nsib. Memmek qed nurik li ma nafdakx mulej. U aħfirli. Ejja nitolbu verament il-mulej jaħfrinna għal mod kif maħniex nafdawh sa ċertu punt. U nibdew ħajja li blajnuna tiegħu u bil-grazzja tiegħu nimxu verament fil-qawwa tiegħu għax nafdawh. Mhijiex faċli vera, mhijiex faċli. Imma we have to shake off that fear, we have to shake off dak id-dubju, alright, dik l-insikurezza li jekk nitlaq u ma nagħmilx dak li jien nemmen li jien għandi nagħmel, dak li hu loġiku, dak li huwa raġunevol, dak li tallimt fid-dinja, hekk ħanagħmel hekk. M'għandix ħanasal. Għalhekk nitlobkom tqumu ħalli nagħmlu talba kif imiss. U anki intom li qegħdin tiffollowjaw on Facebook u on YouTube biex verament dan il-ħin li qattajna mal-mulej illum isarraf. Isarraf għalina bħala benefiċċju biex nikbru u anki għalih biex aħna wkoll nġibu l-iktar glorja u nuru lid-dinja li il-Knisja
li Alla tant ħabb li Ġesu miet għaliha, alright, hija fuq kollox u fuq kulħadd u dak li Alla jippretendi. Awa, mhux knisja li tibża, mhux knisja li toqgħod lura, mhux knisja li tittamel fattija, imma li verament taf tissottometti qalba u ħajjita lejn Alla nnifsu, tħallih imexxiha, jallima kif tirreżisti lid-demonju permezz tal-kelma tiegħu u fl-aħħar naraw ir-rebħa. Għalhekk ngħidu miegħi flimkien Missier Qaddiż, nirringrazzjawk Mulej lillum kellimtna Mulej Qaddiż biex aħna nkunu nistgħu iktar nissaħħu fik Mulej. Biex ma naqtux qalbna aktar Mulej, biex inħallu lilek torina l-modi tiegħek f'dan iż-żmien li aħna qegħdin fih Mulej. Li forsi huwa żmien li mhuwiex daqshekk faċli, huwa żmien li huwa diffiċli għalina Mulej. Imma int Alla tal-impossibbli Mulej. Inti Alla ta' bla limitu Mulej. Inti Alla li aħna nduru lejk għax nafu li fik u fil-kelma tiegħek biss hemm is-soluzzjoni li jien għandi bżonn. Għalhekk grazzi Spiritu Santu li illum inti qiegħed hawn u qiegħed tammaraw u qiegħed tiftħinna l-qalb tagħna Mulej, qed tiftaħ il-lajn u l-widna tal-qalb tagħna biex aħna nkunu nistgħu nirċievu din ir-rivelazzjoni li no matter what dak li aħna għaddejjin minnu bħala uliedek Alla kollox huwa possibbli. Bħal Ġesu ngħidu hemm miktub. Inti Alla li ma titlaqniex. Inti Alla li tipproteġina. Inti Alla li tfejjaq. Inti Alla li tmexxina u tiggwidana. Inti Alla li tipprovdi skont l-għana tal-glorja fi Kristu Ġesu. Il-kelma tiegħek tgħid Mulej hemm miktub li aħna dejjem tilin il fuq u qatt ma aħna sejrin l-isfel. Li aħna we can do all things. Dak kollu Mulej nistgħu nagħmlu fik bil-qawwa tiegħek Spiritu Santu. Nirringrazzjawk li inti l-avukat tagħna. Inti dak li tħobbna, inti dak li tmexxina. In dak li tiggwidana Mulej. U meta aħna nemnu dan, nafdawk Mulej. Nemnuk, nirċievu dak kollu li għandna bżonn by faith illum Mulej. Nirċievu Mulej il-qawwa tiegħek, nirċievu Mulej permezz tal-qawwa tal-Ispiritu Santu dak kollu li aħna għandna bżonn. Ejdlu f'dan il-moment. Ejdlu Mulej, nirċievi il-fejqan, nirċievi ejlu dak li għandek bżonn issa stess, li taf li huwa jrid itik, nirċievi l-imħabba tiegħek, nirċievi l-maħfra tiegħek Mulej, nirċievi il-ħelsien li għandi bżonn Mulej, nirċievi l-paċi tiegħek Mulej Ġesu. Nirċievi Mulej istruzzjoni u l-erf tiegħek. Inti wettna Mulej li jekk aħna nitolbuk l-erf, inti tagħtihunna u tagħtihunna Mulej bl-abbundanza mingħajr qies. Għalhekk nirċievi l-erf tiegħek biex niddeċiedi Mulej dak li jien għandi bżonn. Għalhekk grazzi minn issa Mulej. U nagħtik il-ġieħu l-glorja li jisħoqlok f'isem Ġesu Kristu, halleluja. Amen. Lilkom tal-Facebook u ta' YouTube, jekk intom qegħdin għall-ewwel darba tisimgħuna u smajtu din il-kelma u tridu l-Ġesu fil-ħajja tagħkom. Trid li ssir Kristjan li verament huwa dak li jimxi wara Alla, dak li huwa ta' Kristu. Kull ma tittamel temmen u tistqar li Ġesu huwa il-Mulej, li Ġesu miet għalina u rxoxta u li permezz tad-demm li huwa xerret għalina aħna ġejna salvati. Allura jdu warajja, Missier Qaddiż, grazzi ta' din il-kelma li jiena smajt, nirringrazzjak Mulej li illum tajtni opportunità li niftaħ għajnejja għal-verità tal-kelma tiegħek fejn hemm miktub Mulej, hemm miktub li jekk jiena nistqar f'ommi li Ġesu huwa l-Mulej u nemmen b'qalbi li Alla qajmu mill-imwiet, jiena nirċievi il-maħfra u s-salvazzjoni tiegħi. Ġesu jiena nemmen dan u nistqar li Ġesu huwa l-Mulej li mingħajrek m'għandix salvazzjoni, għalhekk ngħidlek Mulej Ġesu salvani.
nistqarrek is-situ s-salvatur tiegħi u nitolbok timlini issa stess bl-Ispirtu Qaddis tiegħek għall-glorja tal-Missier. Amen u amen. Alleluja, grazzi Ġesu.